Ġana l-għu f-programm fakkarkom reporter l-għum jiltaq ma' z-żewġ mexxija politiċi, Dr. Muscat, Dr. Buzuttil. Nixtieq tagħtini ċans nirrispondi fuq il-punt dwar il-finanzi. Forsi nżidlek ma' punt żgħir li tista' żitt magħha wkoll fuq il-kwistjoni tal-jobs. Apparti kollox, ejja ngħidu li hemm indikazzjonijiet li l-qatt żdied bi ftit. Hemm ukoll risposta tal-gvern li dejjem jgħid imma aħna qed nżidu il-jobs. Imma hemm indikazzjoni wkoll li ħafna minn dawn il-jobs huma l-barranin, il-barranin li qed japplikaw. Il-kommenti tiegħek u ma tirrispondi fil-qosor għal dak li qed jaħdem. Dal-predizzjonijiet minn naħa tal-kap tal-oppożizzjoni apokalittiki huma l-istess tal-istess persuna li suppost qal li jinħammur għall-bailout. U fil-fatt ġara eżattament bil-maqlub. Fejn għandna fost l-ikbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea u għandna l-ogħla rata ta' tkabbir fl-impjiegi fl-Unjoni Ewropea. Dwar il-qatt l-Unjoni Ewropea qed tara li ħajibqa' stabbli. Il-punt tiegħi taf x'inhu jimma nħares biss lejn l-istatistika nħares lejn il-persuni. Mhix ħanagħmel par predeċessur tiegħi li ngħid li x-xogħol mhuwiex problema, iva tibqa' problema ta' xogħol, tibqa' problema ta' qatt, tibqa' problema ta' ixhu ta' prekarjat u dawk irridu naħdmu dwarhom qegħdin naħdmu dwarhom billi dħalna għal National Employment Policy għall-ewwel darba u hekk ħaniffaċċjaw l-ixhu tal-barranin. Li rridu naraw li il-persuni illi m'għandhomx illum il-ġurnata biżejjed ħiliet sabiex jieħdu dawk il-jobs u jkollhom jiġu barranin biex jieħdu dawk il-jobs, nagħtuhom biżejjed ħiliet permezz fost oħrajn tal-garanzija żgħażagħ. Dr. Buzuttil, ħa nipprova naġġel għax nixtieq ndaħħal kemm jista' jkun affarijiet fil-programm, il-kwistjoni tal-konsulenzi. Tal-konsulenzi mal-gvern, id-direct orders. Ċertament meta tikkritika issib l-interess u forsi ħafna drabi anke l-appoġġ editorjali ta' xi ġurnali u ta' xi medja. Imma ma tħossokx għax iskomdu tagħmel din il-kritika meta fis-snin ta' qabel. Il-Gvern Nazzjonalista wkoll applika dit tip ta' miżura ta' konsulenzi u direct orders, inti ma tħossokx għax iskomdu. Jew din xi ħaġa li jekk inti qatt tiġi fil-pożizzjoni ta' Prim Ministru se tapplika politika kompletament ġdida. Direct order fejn nifsu mhux irregolari jew illegali, il-problema ta' dan il-gvern u liħu kollox fl-estrem u li jagħti lin-nies għaliex huma tal-qalba. Jagħti lin-nies għaliex huma tal-familja. Meta tħares lejn il-mod kif jagħmel dawn l-affarijiet, issib illi skont jekk inti qrib tal-gvern, allura lilek jagħtik, bħal pereżempju il-mara ta' Konrad Mizzi li tieħu 13,000 euro paga fix-xahar. U fiż minn il-PM ma kinux isiru dal-affarijiet. Ma kinux isiru minħabba li inti tal-familja jew tal-qalba. Ma kinux isiru b'dak il-mod. U anki kieku kienu jsiru, dan il-gvern, int, Prim Ministru, tlajt fuq il-platform illi l-affarijiet tagħmilhom aħjar. Minn flok inti qed tagħmilhom għar ferm u ferm għar milli kienu. Prim Ministru sa nsitra jattakka lili għaliex meta jiena kont naħdem fil-professjoni tiegħi, il-gvern kien qabadni bi-direct order għax rid lili biex jien immexxi ċ-ċentru Malta Unjoni Ewropea ta' informazzjoni. Dak ma kienx irregolari, ma kienx illegali. Dak il-Prim Ministru qed jgħidu li kien ħażin. Inaħseb li imnalla fil-fatt li jagħmel dak ix-xogħol għax kieku inti ma kontx tkun Prim Ministru ta' pajjiż tal-Unjoni Ewropea. L-ewwel, ma ippermettili ħal, mela sewwa aħna hekk qed mhux qegħdin nitkellmu dwar irregolarità jew illegalità, qed nitkellmu dwar dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin. Inti għalik qed tgħid mela il-gvern immexxi minni m'għandux dritt li jażelu l-persuni li fihom għandu fiduċja. Il-gvern ta' qabli kellu raġun u kellu dritt jagħti lilek u l-kumpanija tiegħek miljun u nofs konsulenza. Is-sieħba tal-mara tiegħek fil-business. Mhux għax dik spaċċata wisq Prim Ministru. Mhux meta tkun il-mara ta' Konrad Mizzi għax spaċċata u dal-argument. Iva, u nies tal-qalba. Anton Attart li jmexxi l-PBS huwa bniedem tal-qalba. Lu Bondi. Iva, lek mela tal-qalba kieku għal tal-qalba neħħejtu. Kien bniedem kompetenti li jmexxi. Ġifieri jekk ikun prova ta' kompetenza tiegħek. Jekk ikun nazzjonalistu nżommu tajjeb, jekk ikun hemm laburist illi ndaħlu, hemmhekk hemm problema naħseb hemm kwistjoni ta' double standards minn naħa. Ħanna laq dan diskors għax hemm nistgħu nagħmel programm sejħ full meritokrazija. Il-problema li l-nies jagħtihom tu sens. Ara lill-mara ta' Konrad Mizzi. Lill-mara ta' Konrad Mizzi dak 13,000 fix-xahar. Għal inti miljon u nofs. L-nies għamiltlek libell. Tafli għamiltlek libell. Ġifieri gidba tibqax tirrepetija imma l-nies jagħtihom tu sens. U lil tal-qalba jagħtihom 13,000 euro fix-xahar. Forsi jieħu l-affarijiet festre. Ħanipprova ndaħħal erba' suġġetti oħra. Il-kuntratt tal-Power Station u kif ukoll li l-Power Station jitlesta. Għax dak kollox jiddependi. Anke l-forecast tal-EU tkellmet fuq il-bżonn li l-Power Station. Il-Power Station se jitlesta u l-kuntratt. Tista' tispjegalna eżattament x'ġara fuq il-kuntratt.
il-kontrat ħajġi firmat, l-affarijiet edin fi stadju avvanzat ħafna, huwa kontratt ukoll komplikat li użgur huwa li tant kemm ħadmet is-sistema li suppost kont Dr. Busuttil ħadd mid-dinja ma kien ħajdħol għalija. Hemm xi problema fil-kontratt? M'hemm l-ebda tip ta' problema. Skont Dr. Busuttil qabel l-elezzjoni kien jgħidilna Alice in Wonderland, il-gimmick tal-millennju, l-ebda kumpanija meħa tapplika għalija. Illum il-ġurnata in-nies diġà qegħdin jgawdu mir-roħs fil-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. U għaliex, għax din il-proġett li għanna qiegħed jaħdem. Kieku kien għal Dr. Busuttil, inti ma ridtx traħas il-kontijiet, inti ridt li n-nies jolewlhom il-kontijiet. Għandna aħna rapporti li kien hemm il-gvern tiegħek illi kien hemm ċaru tont li tollu il-kontijiet għadna marċevejni jomx, nittama illi jekk kont inħallas 100, issa inħallas ta' 75. Nittamaw, nittamaw, għax għandna dubju fuq dan. Issa, fit-times jien qrajt illum illi l-kuntratt ġi firmat nhar il-ġimgħa. Ġi firmat jew le, Prim Ministru, x'intat għadu ser jiġi firmat. Tista' tgħidilna? Għadu ħajġi pubblikat. Imma ġi firmat? Iva, ġi firmat. Għax issa tgħidilna differenti, mela. Tajjeb, jiġifieri kuntratt ta' Power Station ta' 400 miljun jiffirmaħ minajr il-medja. Imma biex jħabbar tu sens roħs fuq il-petrolu jitħabbi n-nis, emmek jgħamil press conference bil-porta kollu. Għara xie gvern, għara xie gvern, illi ma jgħabx bilanċa. Illi ma jgħamil il-kontrat li għandek. Għandu xettoċ, għandu publiko. Issa jinterrompi. Lele, għalajtu jistiċa. Għandu jistiċa. Għandu fuq suġġett. Forsi inqas importanti imma xorta waħda kontroversi. Mil-miljon u nofs tiegħu. Le, qed nagħmel il-ġudizzjoni. Qed nagħmel il-ġudizzjoni. Xedulu. Ma nsemmux l-belli hawnhekk għax nitfixklu. Il-kwistjoni kollha tal-kaċċa. Inti qed li min tista' tindaħal rigward referendum dwar il-kaċċa. Le, hemm hekk. Jien qed il-kwistjoni dwar il-proċess tar-referendum dwar il-kaċċa, jien ma nistax nindaħal kostituzzjonalment. Meċċ li m'iniex ħan esprimi l-opinjoni tiegħi u diġà esprimejta li jien nemmen li għandu jkun hemm kaċċa fir-rebbija. Inti se tikkampanja biex il-kaċċa fir-rebbija tibqa'? Jien ħa nitkellem iva f'dak ir-rigward. Dak ir-rigward. Sami Busuttil, x'opinjoni għandu dwarha? Inti miqisek qed tgħid laqqas iva u laqqas le, xettejt, ettejt ħalli f'dejn in-nies jew għandek pożizzjoni fuq din il-kwistjoni? Inti jew for people suppost taf għax inti nnegozjajtu l-ftehim dwar il-kaċċa. U jiena iddefendejt għal xahar snin sħaħ il-pożizzjoni li nnegozjajt int. Dik kienet u għadha l-pożizzjoni tiegħi, però issa minħabba l-estremiżmu ta' dan il-Prim Ministru. Minħabba l-estremiżmu ta' dan il-Prim Ministru illi wieħed kollox lil kaċċaturi u ngannhom jiena ngħid inġabru l-firem, hemm referendum illi nittama li ma żommux. U jien ngħid la darba n-nies se jitkellmu, għandna nħallu n-nies jitkellmu u anki l-koalizzjoni illi ġabret il-firm qalet li l-partiti politiċi tindaħlux f'din. Idkom għadtu li kellkom x'tgħidu u jien lest nirrispetta dak li qed titlob minn għandna l-koalizzjoni. Għax xi pożizzjoni tiegħu għax jitħa fim x'in. Sas il-Sejbjer jafa illi għaxar snin niddefendi. Jiena għal-grazzja tal-ħana għal għadma ċittajt ebda konsulenza li nitkellem la favori kolla għas favori il-Prim Ministru. Prim Ministru, il-kwistjoni ta' taħġirat. Kwistjoni ta' tempju ta' ħaġrat fej kien hemm reazzjoni pjuttost qawwija mal-oppożizzjoni dwar ta' ħaġrat kif ukoll minn esponenti oħra u inti ħadd deċiżjoni biex ikun hemm il-miżuri biex id-dawrin ta' ħaġrat, it-tempju ta' ħaġrat jiġi protett. Imma nieħu l-ispunta ta' ħaġrat. L-ambjent il-ħarsin tal-wirt storiku, kemm importanti għalik? Kemm importanti għalik għal-gvern tiegħek? Huwa importanti daqsu koll dritt ta' persuni u aħna xi uritna fuq il-kwistjoni ta' ħaġrat, uritna sitwazzjoni fejn kien hemm applikazzjoni simili ftit ta' snin ilu, illi gvern nazzjonalista ħalli ngħidu l-affarijiet kollha kien espropria biċ-ċert ħalli ma jsir żvilupp ħdejn dawn it-tempji, imma tħallew il-konfini kif inhuma. U kien hemm applikazzjoni li kienet ġiddeċiża ngħatat id-dritt lill-persuna sabiex tkun tista' tiżviluppa. Ħanku qegħdin ngħidu kollox ukoll issufri tendenza għal wirt storiku ħadet deċiżjoni illi tipproponi bidliet imma mhux li topponi dan il-permess. U mbagħad minħabba li dak li kien ma kien hemm l-ebda tip ta' ċaqlif dawk il-konfini inħareġ il-permess. Kien hemm l-appell u l-appell inqata' biex il-permess jibqa' hemmhekk.
aħna meta rajna kollox u meta rajna bir-rispett kollu jien nirrispetta l-fatt anke li l-Oppożizzjoni għamlet mozzjoni parlamentari u kollox il-ikbar konsern tiegħi kien dak li kien qed tgħid l-UNESCO. U dak il-fatt li dak li ħana għamlu hemmhekk ma' l-UNESCO kienet qed jgħod mal-Belt Valletta fejn kellna problemi mal-UNESCO fuq il-Belt Valletta minħabba ċertu permessi li ħarġu fis-snin li għaddew fil-Belt Valletta dwar l-skyline tal-Belt u dwar ix-xhus oħra. Hemmhekk ħadna deċiżjoni fil-fema tiegħi neċessarja illi nespropriaw. Ħanku qed nitkellem ċar. Kienet deċiżjoni li ħadha wkoll il-gvern ta' qabel. Naħseb jien illi issa rridu nimxu passi iktar il qoddim, illi sitwazzjonijiet bħal dan rridu nippruvaw illi ma jinħolqux. U ma ninġux f'sitwazzjoni fejn il-gvern jkollu jintrometti ruħu kull darba. Imma li naraw li jkun hemm buffer zones tajbin biżejjed, speċjalment mal-wirt storiku ta' importanza tagħna. Tippermetti li mela le, ma nixtieq nistinżid mistoqsija jew kummenti or fuq dal-punt partikolari. Fuq l-ambjent għandna storja pjuttost pessima bħala Maltin, ejja ma nitkellmux fuq biss fuq partiti politiċi. Ma tħoss li fidil kwistjoni forsi żewġ partiti jew l-għin flimkien ma' formazzjonijiet oħra jistgħu jfittxu jew jsibu xi konverġenzi. Iva, u defatti jiena nsellem il-Prem-Ministru li ħadd deċiżjoni tajba, jiena naqbel magħha, kont nistenna li dik id-deċiżjoni ma joħodix wara illi aħna għamilna mozzjoni fil-Parlament, allura influenzajna ħna, però inti ħadta jien nsellimlek fejnu tajjeb ngħidlu tajjeb. Ħandur fuq il-kwistjoni tal ta' qabel nerġa' ndur fuq xi ħaġa pjuttost qabel ma ndur fuq il-kwistjoni tal-Private Members Motion li għamiltu llum. Il-kwistjoni tal-hardcore, il-farmus hardcore, mhux il-hardcore se nitkellmu fuq il-vot, il-votanti, għax dal-erba' tiegħi li f'affarijiet pornografiċi ma smajniex. Inti ħassejt li għamilt żball meta astjenejt fil-Civil Unions Bill, forsi ma għamilt żball fil-konfront tal-partitarji tiegħek jew tad-delegati, kunsillieri skużi, delegati mod tal-Partit Laburista. Ħassejt kellek feedback ħażin dil-kwistjoni tas-Civil Unions Bill li inti astjenejt. Id-differenza bejni u Prem-Ministru fil-konfront u fil-kuntest qed nistaqsilek din fil-kuntest tal-hardcore. Id-differenza bejni u Prem-Ministru hija li d-deċiżjonijiet ma noħodhomx għal raġunijiet populisti skont kif se nirbaħ jew nitla fil-voti. Jiena noħodhom skont dak li fil-kuxjenza tiegħi huma tajbin. Li l-Prem-Ministru fuq is-Civil Unions tlabtu pubblikament u jaf, isma' għandek żewġ affarijiet. Taffiġhomx flimkien, Civil Unions lest inkunu favur. U nivvutaw favur, kienet tkun tajba kieku tkun liġi adottata unanimament u hekk fil-Parlament. Għadnilu adoptions minn persuni gej f'dan l-istadju aħna ma naqblux magħhom għaliex inħossu li s-soċjetà mhix preparata. U hemm mhux id-dritt tal-ġenituri l-interess tat-tfal. Għalhekk astjanejna għax żewġ affarijiet li m'għandhom x'jaqtmu flimkien. Il-Prem-Ministru affiġhom konxu li di setet il-konsegwenzi politiċi ta' dan jien lesta nirfaħħom kif nimmaġina jerfaw ukoll il-Prem-Ministru l-konsegwenzi ta' dan kien jagħmlu. Però l-pożizzjoni tagħna kienet ċara u għadni kif spjegajtilek. Il-kwistjoni tan-nies li huma l-akkaniti, dak is-suldati tal-azzar issa forsi il-suldati tal-azzar lilhom suldati tal-azzar tal-Laburista li qed jidher fis-sondaġġi li huma l-iktar nies fost l-iktar nies li ma jixtiequx joħorġu jivvotaw. Għalfejn ma jixtiequx joħorġu jivvotaw? Irrabjati għalik, għal xi jista' jkun li forsi għax kont ħanin u isma' ċerti klassi ta' nies. Għax użhom u tradihom. Mela, ħanibdew ħaġa ħaġa. L-unika wieħed li jaffeġ fil-kwistjoni tas-Civil Unions kien il-kap tal-Oppożizzjoni li jaffeġa mill-bidu sal-aħħar. Għadni ma nistax nifhem kif jgħid li jiena għamil xi ħaġa jew ħadd pożizzjoni biex nagwadanja l-voti meta inħanaq jagħmel leċċur jgħid li 80% tal-poplu huwa kontra s-Civil Unions u l-adozzjoni fis-Civil Unions. Kif tista' tigwadanja l-voti jekk hemm 80% tal-poplu kontra? Jien id-deċiżjoni illi ħadta sewwa mela naf nagħmel il-kalkoli jekk imur għal 20% u nagħlina 80%. Assolutament ma naħseb li għadek flimkien kap tal-Oppożizzjoni bir-rispett kollu lejk. Hija kwistjoni ta' prinċipju li aħna nżommu l-kelma tagħna u nemmnu dak illi ngħidu. Dwar il-kwistjoni ma kienx fil-programm elettorali. Ma kienx. X'iżommu kelma tiegħu kienet ċara u tonda. Kienet ċara u tonda. Ma kienx fil-programm elettorali tiegħek. B'mod kienet fil-programm elettorali tiegħek. Kienet part.
ħanwieġbek. Kienet parti sew minn dak li qed jinqabel l-elezzjoni, ikkwotat iswed fuq l-abjad, qabel miej il-predeċessur tiegħek, qiegħda fis-survey. Qiegħda f'survey illi ħareġ kien l-MGRM kien ippubblikat żgur li kulħadd kien jaf il-pożizzjoni tiegħek. Qabel l-elezzjoni inti qed li ma taqbilx mal-adozzjoni fil-programm ma daħħal. Jekk tista' tagħlaq għandu llum. Lena ma ħarġet kumbinazzjoni kieku ma nafx ħarġet fuq il-Malta Today, ma mhux għax naf li rapportajni aħna, ma mhux dak il-punt. Għandu kapta l-oppożizzjoni għandu żball enormi fuq dak li qed ngħid. Il-pożizzjoni li qed jikkwota kont ħadtha 6 snin ilu. Kont qed li biddilt il-pożizzjoni tiegħi u dik kien ċara. Dwar il-kwestjoni tal-nies dwar tikkonvinċi ruħek u tisma. U jien illum naf li qiegħed fuq in-naħa sewwa. Qiegħed fuq in-naħa sewwa. Dwar il-kwestjoni li għandu x'jaqsam mal-nies li ma jridux jorġu jvotaw Laburisti. Iva għalhekk aħna l-underdogs għax jien naf. Jien naf li hemm min pereżempju kif għadni kif semmejt Lillu Bondi, kif sadni kif semmejt l-Anton Attar tikun hemm Laburisti li jinħarqu jgħidulek mela sewwa ppewwa fi żmienhom u jpappuha fi żbinna. Jien nemmen kif dak li għadu kif qal il-kap tal-Oppożizzjoni mhuwiex minnu. Jien naħdem b'nies illi nista' naħdem bihom u magħhom irrispettivament jekk ikunux Laburisti jew Nazzjonalisti. Sami Busuttil, Dr. Busuttil, dalu ressaqt ressaqtu ċoqe Private Members Motion dwar is-saħħa. Il-pern tal-mozzjoni biex pazjenti Maltin ikun jistgħu jużaw servizz ta' saħħa ta' barra Malta, Malta, eċetera, eċetera. Ħaġa li teknikament noqogħdu nsemmu l-manifesti l-programm elettorali qiegħda fil-programm tal-gvern. Għal fejn ħassejtu li tagħmlu għadi. Ġifieri biex tħaffu biex tagħmlu pressjoni fuq il-gvern biex tenfożizzaw il-problema tal-waiting li x'in il-problema. Aħna tħallna fil-programm tal-gvern mhijiex qiegħda ċara hekk u terġa' il-liġi li għaddiet għaddiet taħt dan il-gvern stess u l-liġi li għadda dal-gvern stess kienet teskludi illi inti tmur fl-isptarijiet privati aw Malta. X'inhu d-dritt li qegħdin aħna nipproponu? Meta inti skont il-liġi tal-Unjoni Ewropea għandek dritt tmur għall-operazzjoni barra? Aħna qegħdin ngħidu għaliex il-liġi li daħħal Joseph Muscat teskludik milli tmur fi privat sptar privat aw Malta. Ejja nbidlu din il-liġi li ddaħlet is-sena li għaddiet ta' Joseph Muscat. U din nagħmluha b'mod illi il-mument li għandek dritt tmur barra, inti għandu jkollok l-għażla li minn flok toqgħod tagħmel l-iskariġ barra inti tmur fi sptar privat aw Malta. Jien naħseb li tiġik irħas Prim Ministru nittama li fuq din nilħu. X'inhi reazzjoni tiegħek għal din il-mozzjoni li ovvjament forsi jkollna wkoll reazzjoni immedjata? Reazzjoni tiegħi hija sempliċi. Kif qed inti hija parti mill-manifestana u ħadd itwettaq. Nikkonferma li l-kap tal-Oppożizzjoni huwa bla pjan għax jekk kellu din l-idea għax ma semmijiex f'emenda meta tkellimna din id-diskussjoni fil-Parlament, din hija xi ħaġa minn numru ta' affarijiet ta' malar li qed jagħmel il-kap tal-Oppożizzjoni biex ta' parsi jagħmel xi ħaġa. Kenna ngħaddu il-liġi li għaddejna dwar it-trasposizzjoni. Proponejta jien mhux bil-fors toġob nibġiel kemm. Iva, ħanejlek naqra għaliex, għax supposta faħjar minni. Illi għax inti kellek il-konsulenzi tal-miljun u nofs. Illi minħabba id-direttiva tal-Unjoni Ewropea kellna nagħmlu transposition tad-direttiva Ewropea għax konna qegħdin fir-riskju għax ma sar ftit li xejn, mhux xejn, ftit li xejn taħt il-gvern ta' qabel, illi ikonna pilot dwar din il-kwestjoni. Tifhem sew li proposta bħal di mozzjoni bħal di inti sa tabbraċċja xi ħaġa bħal. Kija parti mill-manifest elettorali tagħna mhux bilfors naħdem. Almenu għamilna pass il quddiem. Le, inti għamilt pass lura naħseb għax ma issa għandu ngħid li kienet parti mill-manifest tagħna. Jiena nixtieq inżid miegħek u mbagħad tirrispondi għal żewġ affarijiet, Dr. Busuttil. Il-kritika li tagħmel tal-onorarja qabel l-elezzjoni, inti għamilt kritika kbira fil-kwistjoni tal-onorarja, dak li tiddiskrivi jew dak iż-żmien ġiet. Ma ħadx il-flus ukoll. U ma ħadx il-flus. Imma tajtomlhom lill-backbenchers l-onorarja. Ma taħsibx, ma taħsibx. Miljun ekstra. Ma taħsibx. Ħadthom waħdek intu. Hemm ċans kbir li nitlaq għax qed tagħmel il-mistoqsijiet li tnagħmel jien, jiġifieri u nispiċċa bla xogħol. Għax ma stajtx iżomma fuq l-istoqsija. Il-mistoqsija tiegħi hija di. Waħda jekk tħoss li kien żball li tikkritika meta tikkonsidra l-ministri għandhom pagi pjuttost miżeri. U t-tieni mistoqsija hija imma meta tqabbel dak li tieħu l-kabinett illum u dawk in-nies imdawri mal-kabinett. Mhux ħaġa ġib oħra. Ir-riżultati juru li n-nies qegħdin jgħixu aħjar illum u għandna kabinett li qed iwetta u gvern li qed iwetta. Il-kap tal-Oppożizzjoni qed jgħid qed tonfoq miljun fost il-membri parlamentari u ħa miljun u nofs waħdu. Jien taf x'ngħid meta qed jgħid dan kollu. Taf x'inhu?
qed jippretendi li ċ-chairman pereżempju tal-Foreign Affairs Committee ma jkunx membru parlamentari Laburista. Qed jippretendi li ċ-chairman tal-Kumitat għall-Ambjent ma jkunx membru parlamentari Laburista. Meta dan huwa ovvju li jekk ħajkun, jiġifieri fil-verità il-kap tal-Oppożizzjoni fil-fema dejjem tiegħi politikament m'għandux il-kredibilità biex jitkellem dwar din l-issju. Ħanna provantik. Ftit li xejn se jara wanis l-bond defejnu. Tider, l-bond defejnu. Tal-qalba u l-bond defejnu. Jiffanga u jitħanżru mill-persuna li dan kien jiskandalizzaruhu. L-bond defejnu. Ħanna prova nistaqsik mistoqsija li biex naqbżu fuq kemm jista' jkun fuq suġġetti oħra nipprova nagħmel l-impossibbli f'dal ħin qasir. Ħobbu lill-Lubondi għal jfir. Dejjem kont. Nkasar kun ħobb. Anka lilek ta' se nispiċċaw nħobbu se nispiċċaw nħobbu xulxin hawnhekk. Id-dekriminalizzazzjoni ta' drogi hija fost l-affarijiet l-aġenda ta' Dr. Muscat. U lin nistaqsi lilek. Kien hemm imħallef l-imħallef Edwina Grima li tkellmet fuq dil-kwistjoni dil-proposta u qalet fi ftit kliem impossibbli hawnhekk niddiskrivita li fi ftit kliem ma taqbilx għandha jkun hemm declassification. Jiena nistaqsi issa l-pożizzjoni tiegħek bħala kap tal-Oppożizzjoni. Kwistjoni li wkoll tista' tqanqax forma ta' dibattitu f'dal pajjiż. X'inhi l-pożizzjoni dwar decriminalization tad-drogi? Fl-2012 jidher li fis-sajf Gvern Nazzjonalista ġie ftit qabel l-elezzjoni kien għamel proposta konkreta illi l-arrest ta' persuna li nqabad tal-ewwel darba jiġi differit, jiġi mwaqqaf sabiex hu jkun jista' jieħu trattament. Mela flok jiġi ikkundannat b'riskju li jispiċċa l-ħabs u jiġi ittrattat. Dik il-proposta hija proposta tajba illi nittama illi l-Prim Ministru jibni fuqha, jekk jibni fuqha aħna naqblu miegħu. Anki mingħajr dik il-proposta Saviour, illum diġà għandna sitwazzjoni fejn persuna li tinqabad l-ewwel darba l-imħallef ma jibatix il-ħabs. Jiġifieri minn flok nerġgħu nippruvaw insolvu ħaġa imma noħolqu problemi oħra, kif qalet l-imħallef Edwina Grima, għodu attenti qalet qabel tagħmlu din tad-dekriminalizzazzjoni. Jiena naraw proposti li diġà qegħdin hemm fuq il-mejda, aħna ma rridux illi first time user jispiċċa il-ħabs. Hemm xi forma ta' konverġenza. Iva, naħseb illi hemm forma ta' konverġenza u nispara li naqblu fuq xi ħaġa bħal dik għax naħseb illi bħali l-Prim Ministru ma jridx illi first time user jispiċċa l-ħabs. Imma mhux billi ngħidulu li jint mint qed tagħmel xejn ħażin. Prim Ministru, sa fejn trid tasal tad-dibatt? Irid nasal biex ikollna standards konformi ma' dawk internazzjonali. Is-sistema ta' pajjiżna hija lura snin hija sistema tal-passat illi tgħin lit-traffikant f'sens tgħin ma tikkastigax biżejjed it-traffikant fil-waqt illi titfa' biżejjed fuq min huwa user u user għall-ewwel darba. Naħseb ma tħares lejn sitwazzjoni umana u tal-mod ta' trend soċjali ta' pajjiżna, jien nittama li konna konverġenza dwar l-issue li l-white paper kważi lesta, dal-waqt tkun approvata mill-kabinet, ħatkun qiegħda miftuħa għal konsultazzjoni u nittama li nkunu nistgħu nħarsu biex jkollna sistema li hija razzjonali mainstream Ewropea dwar din l-issju. Okej, l-aħħar parti li tra' minn l-aħħar mistoqsijiet, qabel ma ndur fuqkom, saqsejt il-għan konsol dwar il-prospetti tal-alternativa fl-elezzjoni. Ejna rox kellu jgħid qabel ma ndur fuqkom imbagħad fuq din l-istess mistoqsija. Naturalment aħna l-elezzjonijiet dejjem noħduhom serjament. Din hemm partikolari għax għall-ewwel darba fl-istorja ta' Malta se jkollna sitt siġijiet, jiġifieri l-kwota se tinżel b'7,000 vot. Għandna wkoll Malta u Għawdex distrett wieħed u ta' psikoloġikament jgħin ħafna nies li jafu li mhux se jinqasam il-vot tagħhom. U hemm lajta fit-triq iva, isma' ippruvajna kemm min-nazzjonalisti, ippruvajna anki lill-Labour Party issa b'Joseph Muscat, eċetera, għaliex wara 52 sena m'għandniex nippruvaw lill-alternattiva wkoll. Aħna dejjem nippruvaw nitkellmu bir-raġuni, nippruvaw nagħtu l-mertu meta hemm il-mertu, però m'għandna lebda b'reċenza li nlaqilqu u ma ngħidu dikx meta ma naqblux miegħek. In-nies jistgħu għandhom jippruvawna jkun taġit anke naħseb għall-poplu Malti li nbiddlu dal-mindset, dal-frame of mind li ilu għaw 52 sena. Jekk imbagħad ma ġibux ruħna tajjeb fl-elezzjoni li jmiss il-poplu jikkastigana. Aħna nittamaw li le, tuna ċans nurukom li aħna nafu naħdmu għal-ġid tal-pajjiż dawn il-ħames snin. Dr. Busuttil, ovvjament dakinhar l-għada tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew se jkun hemm żewġ konferenzi stampa, forsi tlieta, forsi erba' ma nafux kemm. U aktar ma tunax nagħmlu aktar aħjar. U ikun hemm dak l-analiżi u kulħadd jinterpreta kif iritu. Inti x'qed tistenna li jkun ir-riżultat li tista' tgħid jiena ħriġt bl-unuri jew ħriġt bil-vittorja? Se jkun ir-riżultat. Kulħadd qed jaċċetta jisu l-fatt li se jkollna tliet deputati ta' żewġ naħat. Jisu kulħadd jaċċetta dal-fatt. Sakemm ma jkunx hemm xi skerz. Imma se jkun ir-riżultat.
soddisfaċenti. Ġifieri inti se tkun soddisfatt jekk hemm distak ta' 20,000 pereżempju, jew se tkun soddisfatt jekk ikun hemm distak ta' 10,000. Se jkun fejn huwa l-litmus test tas-sodisfazzjon tiegħek? Mela, l net minn fejn tlaqt trid tara, jiena tlaqt minn minus 36,000. Għaddit sena. Ovvjament qiegħed naħdem biex dik 36,000 innaqasha. Sallum il-partit qabel in-nazzjonal mal-Ewropew ġifieri. Anke mal-Ewropew disa' snin ilu, 36,000 ukoll kien hemm, sorry, ħames snin ilu fit 2009. 36,000 votes differenza, is-sena li għaddit 36,000 votes differenza. Tħares kif tħares, qabel mal-im tqabel hemm 36,000 vot differenza. Jiena minn hemm tlaqt. Nittama illi dik nipprova nnaqasha. Iktar importanti għalija illi li għall-ewwel darba fa' xahar snin intellaw it-tielet siġġu għall-Partit Nazzjonalista. Ġifieri jekk intellaw it-tielet siġġu għalli najfa l-ewwel darba fa' xahar snin tkun xi ħaġa soddisfaċenti. Illum il-Partit tal-Prim Ministru għandu erba' siġġiet, jekk jirnexxi li noħodlok wieħed jiena nkun soddisfatt. Il-verità hija li jekk anke jiġi repetut l-riżultat tal-elezzjoni ġenerali tas-sena l-oħra, bis-sistema kif inhi, ġifieri il-Partit Laburista joħorġu jiżvutaw l-istess nies il-Partit Laburista jirbaħ b36,000 vot, xorta jkun hemm tliet siġġiet għalik u tliet siġġiet għalija, ġifieri dik hija ċarissima fil-fema tiegħi minn jaftit is-statistika. Le, ma differenti ħafna kienet is-sitwazzjoni u anke statistikament u l-kwota. Ġifieri jekk jiġi repetut eżatt ir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali tas-sena li għaddiet huma tliet siġġiet u tliet siġġiet fil-fema tiegħi, issa dejjem subject to interpretation, fil-fema tiegħi in-nies ħajkunu qegħdin jiġġudikaw huma f'darhom min rebaħ jew ma rebaħx dan l-elezzjonijiet. Aħna naf li l-ebda gvern, każ il-Partit Nazzjonalista meta kien fil-gvern, ma rnex irru jirbaħ dan l-elezzjonijiet, ħan immira li nkunu l-ewwel gvern, li nġibu maġġoranza ta' voti f'dawn l-elezzjonijiet. Fl-2004 il-Partit Laburista kien irnexxilu jaqleb biżejjed b'tali mod li tilef 13,000 u ġi 20,000 minn fuq jekk iridu nqablu nazzjonal mal-Ewropew, ġifieri qalb 34,000 vot. Jien fl-2009 kont 1,000 vot minn taħt ikridu qablu nazzjonali mal-Ewropew u spiċċajt 34,000 minn fuq, ġifieri libt 34,000 vot. Il-punt kollu huwa li n-nies iridu joħorġu jivvutaw, jien m'għandix problema li jekk iridu jagħmlu ġudizzju dwar il-gvern u fil-verità ħajamlu ġudizzju dwar il-gvern. Jien ma niddejjaqx mill-ġudizzju ta' n-nies għax naf li qed iwettaq dak li huwa. Okej, ħadd ipprova nerġa' noħodilkom żewġ mistoqsijiet oħra. Ma tħallniex f'ħafna affarijiet, imma nixtieq ngħid nistaqsi dawn l-affarijiet. Wara li jgħaddu dawn l-elezzjonijiet. Nerġgħu nirtornaw għan-normal u forsi ma nkunx irsed nitkellmu iktar għall-galerija jew għal dawk il-klips fuq għall-medja. X'inhu huma l-vera problemi tal-pajjiż fl-opinjoni ta' Dr. Busuttil? Illum għandna l-problema li l-gvern u iżjed iffukat fuq kif ser jintogħob ma tal-qalba milli li gverna dal-pajjiż. Għandna l-problema li għandna gvern li fl-ewwel sena tiegħu flok kien qiegħed jiggverna kien qiegħed jikkampanja anke baġġi tagħmel għall-elezzjoni. Jiena nittama li wara din l-elezzjoni dan il-Prim Ministru jibda jiggverna. Jekk jagħmel affarijiet tajbin, nirrepeti, jiena lest li nappoġġjah. Però jekk jagħmel affarijiet ħsiena bħall-Oppożizzjoni aħna nippretendu illi għandna id-dmir illi nikkritikaw. Huwa tajjeb f'demokrazija li jkollok oppożizzjoni effettiva. Il-Prim Ministru għaliex għandu maġġoranza ta' 9 siġġijiet fil-Parlament min għarih illi jista' jirrombla fuq il-poplu Malti Mawċi. Aħna nixtiequ nagħtu oppożizzjoni effettiva. Dr. Muscat, l-aħħar mistoqsija u minuta u nofs, litteralment il-kwistjoni wara l-elezzjoni nerġgħu nirritornaw għall-ħajja normali kważi. X'inhu huma l-prijoritajiet tal-pajjiż? Jien normali l-ħajja tiegħi naħdem fil-għodu fil-għaxija biex nara dal-pajjiż jimxi l-qudiem. Mela ngħidu aħna l-ġurnalisti ma mhux normali, kompli. Jista' jkun. Il-priorità tibqa' x-xogħol il-ħol inta x-xogħol. Sallum il-ġurnata u s-sena l-oħra konna l-aktar pajjiż illi ħloqna xogħol fl-Unjoni Ewropea percentage wise. Imma fil-verità qatt fadilna x'iktar x'naħdmu. Għall-kap tal-Oppożizzjoni qed nikkampanjaw. In-nies fidjarhom taf x'jafu li raħħasna l-kontijiet, li tajna child care b'xejn, qed nagħtu l-VAT lura tal-reġistrazzjoni tal-karozzi, qegħdin u naqqasna l-income tax. Ġimgħa qabel l-elezzjoni se tirċievi ħiċċek. Anzi mhux ġimgħa wara, għax inti fil-każ tiegħek l-income tax ma naħħastuwiex. Jien nemmen illi dak illi qegħdin ngħidu li għedna qabel l-elezzjoni qegħdin iwettquh, in-nies ħajġġudikawna fuqek u għall-ewwel darba għaw gvern li ma jistennix il-ħames sena biex forsi jagħmel xi ħaġa, imma jibda jaħdeq jibda jiġri mill-ewwel ġurnata. Dr. Muscat, temmen li inti verament l-underdog fil-kampanja? 100%. Għandek ma tistax tgħid li għandek kollox favorik, imma għandek ħafna affarijiet li tista' tikkontrolla mhux hekk bħala. Almenu spiċċajna b'ċajta. Għamilt intervista sħiħa tgħid li b'numru ta' problemi, għal ares minix l-underdog.
Dr. Buzeltil, ningrazzjak tal-li ġejt magħna illum, ningrazzjaw ukoll l-appoġġ li għadu tagħna kollha waqfin il-kandidati. Kienu diċenti. Ma sibx nistax irruh biex jisumijak. Forsi jridu ċaxfu, ma m'hemmx problema li ċaxfu. Is-soltu ma ta' ngħidulhom biex ċaxfu ma jċaxfux. Ningrazzjakom nfakkarkom dal-programm jerġa' jixxandar fuq TVM2 fl-10 kwart. Nirringrazzja lilkom il-kru tekniku Malta Today u kif ukoll in-nies li jkunu qed jipprovdu dal-programm. Ningrazzjakom. Thank you, sir. Reporter jishtiq jirringrazzja lill-Ingrams Menswear għal-ħwejjeġ ta' Xavier Balzan.